F'dawn l-aħħar 10 ġimgħat ma kienx hawn mediċini out of stock. Minn barra dan fuq il-formularju tal-Gvern se tiżdied mediċina oħra minn Settembru li ġej. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn waqt laqgħa mis-serje Gvern li jisma'. Wara snin twal tal-professuri jitolbu għal mediċini ġodda tad-diabete, iffermajt il-permess biex mediċini ġodda tal-diabete jitlu fuq il-formularju tal-Gvern u minn Settembru li ġej min huwa intitolat għal dawn mediċini ġodda tad-diabete ħajkun jista' jieħodhom b'xejn mingħand il-Gvern. Ta' qabel kienu €60 l-pakkett iservik ġimgħa. Is-Segretarju Parlamentari Fearn qal li 90% ta' dawk li marru l-emerġenza fl-Isptar Mater Dei stennew 4 sigħat. Titjib sostanzjali meta mqabbel ma' żmien amministrazzjoni preċedenti, ħin li kien ilaħħaq sa 15-il siegħa. Is-Segretarju Parlamentari elenka operazzjonijiet fejn il-listi ta' stennija naqsu b'mod drastiku, fosthom il-lista ta' stennija għall-MRI. F'sentejn ta' Gvern Laburista minn sentejn din niżlet għal ftit ġimgħat, tal-Katarretti minn 6 snin niżlet għal 5 xhur. Ta' dan kienu xieda bosta minn dawk preżenti. Qabel fil-passat biex tagħmel hip bone replacement, tagħmel bypass, tagħmel knee replacement, kont iddum is-snin tistenna. Illum it's a matter of few weeks u tidħol. Jiena kelli bżonn operazzjoni tal-Katarretti u f'xarej batu għalija. Waqt l-istess laqgħa Fearn ħabbar kif sal-aħħar ta' din is-sena il-pazjenti bil-kanċer fl-Isptar Boffa se jmorru fl-Isptar tal-Onkoloġija l-ġdid. Illi fawissu li ġej, is-servizz kollu tal-kanser ħajitlaq minn Boffa u jmur ġo l-Isptar ġdid tal-Onkoloġija. U rrid ngħid, sar ħarasi kulħadd, illi l-konkos tal-Isptar tal-Onkoloġija huwa tajjeb għax iċċekkjajni. Chris Fearn ħabbar li pazjenti li jiġu Malta minn barra mill-Unjoni Ewropea se jibdew iħallsu għat-trattamenti mediċi li jirċievu f'pajjiżna. U stmat li din se tfisser €3 miljun fis-sena. Iżda s-Segretarju Parlamentari Fearn, waħda mill-akbar kisbiet tal-Gvern f'dawn is-sentej hija l-fatt li sal-aħħar tal-2015 il-ħaddiema kollha fid-Dipartiment tas-Saħħa se jkunu ħarġu mill-prekarjat.